Il-Partit Nazzjonalista ilu mill-1998 iwiet li se jdaħħal liġi tal-koabitazzjoni. Liġi li jiżda wara 14-il sena baqgħet ma daħlet qatt. Il-Ministru Chris Said kien anke wiegħed li liġi ser tidħol fis-seħħ sa Ġunju li għadda, iżda lanqas din id-data ma nżammet. Il-Gvern issa qed jimmira li jressaq din il-liġi quddiem il-Parlament wara il-waqfa tas-sajf. Kif żvela One News fl-aħħar sigħat il-ħamis iltaqa' l-Grupp Parlamentar Nazzjonalista fil-Berġa ta' Kastilja biex jiddiskuti dan l-abbozz ta' liġi. One News huwa informat li matul il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kien hemm xettiċiżmu dwar il-liġi kemm fost backbenchers nazzjonalisti u anke fost membri tal-Kabinett. Kien hemm min saħansitra staqsa jekk dan hux l-aħjar żmien li l-Gvern ressaq din il-liġi meta hemm mal-14 il-liġi oħra pendenti. Fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ntqal ukoll li wara kollox l-abbozz ta' liġi li qed jiġi ppreżentat huwa wieħed nofsu msajjar. Kien irmarkat ukoll illi għal 3 snin sħaħ meta responsabbli minn din il-liġi kien l-eks Ministru Carl Mifsud Bonnici sar ftit li xejn u fl-aħħar ġimgħat il-Gvern kellu jibda x-xogħol fuq din il-liġi kważi mill-ġdid. Huwa mifhum illi dwar dan l-abbozz ta' liġi għad trid issir ukoll laqgħa bejn il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u d-Deputat Indipendenti Jeffrey Policino Orlando.